Fl-aħħar jiem ġie mħabbar li l-PBS ser kun qed ixandar dokumentarju dwar l-Isptar Mater Dei, 5 snin wara l-inawgurazzjoni tiegħu. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali, il-ftuħ ta' dan l-isptar kien intuża mill-Partit Nazzjonalista bħala parti mill-kampanja elettorali tiegħu. Fl-ittra li l-Partit Laburista bagħat l-Awtorità tax-Xandir jgħid li bix-xandir ta' dan id-dokumentarju dwar l-Isptar Mater Dei f'dan il-mument fuq il-PBS ser ikun ifisser li ser tkompli l-propaganda favur il-Partit Nazzjonalista permezz tax-xandir tal-Istat. Il-Partit Laburista jqis li bix-xandir ta' dan id-dokumentarju waqt kampanja elettorali qed jinħoloq żbilanċ kontra l-Partit Laburista u favur il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista jfakkar li t-tema tas-saħħa ilha l dawn l-aħħar xhur parti mill-slogan politiku tal-Partit Nazzjonalista. It-trasmissjoni ta' dan id-dokumentarju waqt il-kampanja elettorali mhux qed titqies bħala kombinazzjoni iżda riżultat ta' pjan ċar li se tgħin lill-Partit Nazzjonalista bl-użu tax-xandir tal-Istat. Fl-ittra li l-Partit Laburista bagħat lill-Awtorità tax-Xandir jagħmilha ċara li l-Partit Laburista m'għandu ebda oġġezzjoni li x-xogħol li jsir mill-mediċi u paramediċi jingħata pubbliċità. Iżda la darba tmexxija tal-qasam tas-saħħa huwa ixu ta' kontroversja politika fil-fehma tal-Partit Laburista dan id-dokumentarju mhux se jixxandar fi żmien opportun. Il-Partit Laburista għalhekk qed jitlob lill-Awtorità tax-Xandir biex la darba dan id-dokumentarju se jitratta suġġett ta' kontroversja politika, l-Awtorità tintervjeni u tara li x-xandir tal-Istat ma jxandarx materjal li jista' jitqies bħala spot politiku jew materjal ta' propaganda favur partit jew ieħor u li ma jiffurmax parti mill-iskeda ta' xandiriet politiċi tal-istess Awtorità tax-Xandir. Il-Partit Laburista talab lill-Awtorità tax-Xandir biex tagħti direzzjoni kif xiera lill-PBS.